بلا دوبيو كان استرومنتالي موش بس في الجول اللي سيسا اتي داċċid il-partita imma kif diversi azzjonijiet b'mod partikolari fuq il-fasċa laterali tan-naħa tal-lemin tat-tim ta' St. Andrews. Kem defensivament, kem offensivament. Kien eccellenti. Ħafna. Eku propju ħassir il-sostituzzjoni ta' Jacob Walker, kif għatta jepinti David, il-coach Danilo Doncic, approfitta mill-li gwadanja ftit ħin, ektar sostituzzjonijiet mill-naħa ta' Towns, il-player Walker. Intant għalissa tip on hold il-sostituzzjoni fej jidher ukoll li se jkollna 5 minuti miżjuda ma' dawn id-design minuta kif jiskorru issa id-design minuta. Huwa trowinna l St. Andrews. Nerġgħu naraw hawnhekk l-azzjoni ta' Kieran Nwoko u trowinna l St. Andrews. Mogħti mill-ewwel Darmanin jitlef il-possess tal-ballun, jikleri kif jista' xikluna, però mbagħad Kamilleri ma jirriskjax jitfa' l-ballun barra u trowin għal Birkirkara. It-tielet sostituzzjoni ta' St. Andrews għadha qed tistenna fejn Jacob Walker huwa lest biex jidħol fil-pitch minn hawn ftit tal-ħin ieħor titwettaq it-tielet u l-aħħar sostituzzjoni minnaħa ta' Danilo Doncic. Intant żirafa fuq ix-xellug jisraqlu l-ballun tajjeb hemmhekk Belačević. Ballun li jispiċċa barra trowinna l St. Andrews. Kwadrat il-plejer li għadu kif daħal fil-pitch il-plejer Nenat Belačević. Moti trowin minnaħa ta' St. Andrews. Pena Beltrelli jitfa il-ballon il-fuq, pero ma kienem ħadd mill-plejers ħabu biex iżomm il-possess tal-ballun biex b'hekk issa Birkirkara għandhom ċans żgħir biex ngħidu hekk l-aħħar ta' miet illi fadallhom biex jippruvaw jieħdu xi punt minn din il-partita, però jidher illi bl-andament ta' kif għaddejja l-partita se tkun diffiċli għalhom li jippenetraw dik id-diviża. Ta' minja mira wkoll daw l-erba' partitarji ta' Birkirkara li hawn preżenti, pratikament tista' tgħoddhom fuq subajk illi minkejja li huma ftit fin-numru però ma waqfux tul id-design minuta. Kienu persistenti minn sal-aħħar. L-inċitament tagħhom lil players ta' Birkirkara. Il-fawl hemmhekk minnaħa ta' Vito Plut. Frikika l St. Andrews. Ta' salissa t-tielet u l-aħħar sostituzzjoni għal St. Andrews fejn Jacob Walker jidher lest biex jidħol fil-partita. Jidħol għalhekk Jacob Walker minn flok il-plejer Kieran Nwoko u sa din it-tant narrafkom ukoll li ntemmet il-partita fil-Victor Tedesco Stadium fejn tarxin jieħdu 3 punti meta jerbu l-gżira bl-iskor ta' Weeheb Shane biex tarxin issa telgħu 13-il punt. Istess numru ta' punti li kellhom St. Andrews qabel bdiet din il-partita, però jidher li it-total ta' St. Andrews kif jidru l-affarijiet se jiżdied għal 16. Intant Birkirkara però huma fuq l-attakk permezz ta' Brinkat. Darmanin jikklerja, Bubalovic jgħaddi lejn Vukanaċ. Ballun imdendel fil-kaxxa lejn Plut, Temmili prova konklużjoni, konklużjoni devjata u ċansa Birkirkara u gol! Gol wieħed wieħed l-iskor issa għal Birkirkara jkun il-plejer Andelkovic li jikseb il-gol ta' dranzi kien Matteo Dezira Buttigieġ li ikkonkluda il-ballun fix-xibka. Ikun Matteo Dezira Buttigieġ li salva xi ħaġa minn dan il-konfront tal-Birkirkara. U kif jidru l-affarijiet jidher li qed nerġgħu naraw hawnhekk ir-repetizzjoni ta' din il-partita ta' dan l-azzjoni fejn il-konklużjoni ta' Dezira Buttigieġ tispiċċa fix-xibka anke jekk hemmhekk rajna xi protest minnaħa tal-goalkeeper Jake Galia, però ma stajx nifhem
għall-lima raġuni kien jett jiprotesta il-goalkeeper Gallia li xkinem Felix u Doħ li kien zgur wara l-goalkeeper Gallia. Allura offside ma kienx. Ma nafx li xippas. Ma kienx fawli u forsi xi imbuttatura minn qabel, però fawl ma kienx zgur. Jidher ukoll li hemm xi sanzjoni fil-konfront tal-coach Danilo Doncic kun jista' jgħid naħjar Anthony Monsignor forsi ekku kif qed naraw ukoll fuq l-screens il-Danilo Doncic li jiġi mkeċċi mill-pitch. Ekku. Biex xiftit tmim drammatiku. Ma kienx waħda sorpriża David għax il-protesti ta' Danilo Doncic kienu daqsxejn ibsin lej il-rabu uffiċjal kif ukoll il-referi tal-partita b'hekk ovvjament ma kellux option oħra li jindikalu biex jibda dieħel lejn il-dressing room il-coach ta' St. Andrews Danilo Doncic tkeċċa minn mill-partita. Intant il-konklużjoni ta' Darmanin tkun xi ftit errati hemmhekk il-ballun jispiċċa barra l-ebda diffikultà għal Kopriċ. U ovvjament dak li konti qed ngħid illi t-total ta' punti għal St. Andrews jitlaħ 16 issa ovvjament. Mhuwiex minnu proprju se referi Leonardo Guidi jisaffar tmiem il-partita kif skorrew il-ħames minuti miżjuda ma' 90 minuta bil-partita tintemm fit-trota wieħed wieħed. Xi ftit tan-nifs jieħduh il-plejers u l-partitarji ta' Birkirkara ngħidu hekk sigh of relief bl-Ingliż.